Kapitlu 4 mill-ktieb Tħaħen tal-Gwerra ta' Lawrence Mizzi jismu L-ewwel xhur tal-gwerra. Mingħajr dubju ta' xejn, waħda mill-ħwejjeġ li ġibduni l-aktar lejn il-Gudja kienet is-sempliċità tiegħu flimkien mar-raba li bieħu mdawwar dan ir-raħal żgħir. Fil-waqt li qabel meta konna l-birgu biex naraw roqa ħamrija konna rridu noħorġu l-barra mis-swar u niġbdu għal ħdejn il-kapuċċini mixja li għal-tfal tal-età tagħna ma kienx żgħira, il-Gudja kull fejn tħares ma kontx tilmaħ ħlief Eliqi. Għaddi s'issa niftakar l-ismijiet tal-inħawi, Dawra d-dur, il-ħanija, il-ħofra, iż-żebbuġa, tal-Oretu, il-Karwija, kollha inħawi miżawda bl-Eliqi. U naturalment ir-raba ma kienx qiegħed biex ipaxxi lajn biss. Xi ftit ġranet wara li wasalna, Ġużi, li miegħu issa konna sirna ħobża u sikkina, stieden lili u l-ħija biex immorru miegħu sal-għalqa ta' Zjuħ ħalli naqtaw ftit tin u nikluh. Tistgħu taħsbu kif ħtafni għall-offerta? Ħriġna ftit il-barra mir-raħal u x'kien derlu Ġużi qalilna din l-għalqa ta' Zju. Idħlu u waqtaw kemm tridu. Jien u ħija morna fuq waħda mit-tiniet li kienet imtaqla bil-frott u nimxu dejjem fuq l-eżempju ta' ħabibna, bdejna nqaxru u nitfgħu f'ħalqna. Hekk sew, tiekol kemm trid sa ma tixba'. Ara fejn qatt ġoqi il-birgu konna se nsibu għalqa mimlija tin ta' Zju tal-ħabib tagħna. Kont għadni qed nifraħ b'xortija li permezz tal-gwerra kont sibt ruħi l-Gudja. Meta nilmaħ lil wieħed raġel riesaq b'masqa f'idu merfuha u jgħajjat: "Ewwa intom Batkom fl-aħħar jaqatta! Ħarbattu wieli siġra! Jekk tiġu taħt idejja nqiegħdkom!" Jiena u ħija bqajna litteralment bil-bajtra f'ħalqna inħarsu lejn xulxin. U naħsbu li dak ir-raġel kien ħaxi żball. F'daqqa waħda Ġużi telaq kollox minn idu u bħeffa ta' xedin beda jaqbes il-ħitan u jgħajjat: "Inġlu għax jaqbadkom toni!" "Mela din l-għalqa mhix ta' Zjuk?" staqsejnieh mingħajr li kien ħjiel ta' ħażen. "Ħallikom il-kliem, iġru!" u ħlisni abwiċċ il-ġid. Imma ħej, il-ftit gost li ħadna ma lajt li fnieħ. Ma nixxi ngħidu, din il-logħba ta' Ġużi ma lajt rajniha u ma laħaqx għadda żmien wisq li ma tallimniex l-Eliqi ta' min kienu u għalhekk ħadd ma kien se jerġa' jbellalna waħda bħal ta' Zju ta' Ġużi. L-Eliqi kellhom u għad għandhom seħer fuqi u l-gost tiegħi noqgħod inħares lejn il-bdiewa jaħdmu r-raba, jaħartu, jiżiraw, jaħżdu u jidirsu, isaqqu u jnaqqu. Id-dera tal-bidwi fir-raba kienet u għada żommni msammar u għalhekk il-Gudja sibt l-għaxqa tiegħi. Kien hemm ħaġa iżda li kont nobot, anzi nistmer fil-ħajja sempliċi tar-raħal fejn konna nfittxu kenn u dan bl-ebda mod ma kien tort tan-nies tal-post. In-nuqqas ta' dranaġġ. Sa ftit ilu qatt mhux żgħir ta' rħula f'Malta Għawdex kienu mingħajr dranaġġ. Fl-1940 il-Gudja kien wieħed minnhom. Ħafna mid-djar kellhom il-fossa. Għal xi raġuni il-fossa tad-dar fejn morna noqogħdu ma kienx tintuża u allura kellna irridu ma rridux noħorġu barra u niġbdu biċċa triq ġmiela biex imbattlu l-bramel f'ħofra falqa imħafra apposta. Meta kien imiss lili nagħmilha ta' messaġġier, wiċċi kien isir lewn il-peprin u kont nisket is-sija u l-mument li Mussolini fettillu jidħol fil-gwerra kontra tagħna. Il-ġar tal-ilma kien biċċa xogħol oħra li tellifni ħafna mill-ħin tal-logħob ta' sħabi. F'ċertu waqtiet, tant kien ikun hemm nies iridu jimlew mill-lajn li konna rridu naħsbu minn qabel u noqogħdu fil-kju.
serbut twil ta' nisa, tfal u xi minn daqqiet irġiel, bramel, stali u buqari. Għal din il-ħabta bdew jaslu l-Gudja għadd ta' reġimenti Ingliżi li bdew iwaqfu il-kampijiet tagħhom fir-raba ta' madwar ir-raħal. Tistgħu taħsbu kif aħna tfal konna ġenninna l wara s-soldati? Niftakar li kulħadd kien tallem bl-amment kif jittalla bl-Ingliż flus Eġizzjani. Illum naf li dawn is-soldati kienu ġew irtirati mill-Eġittu. Minħabba l-flus Eġizzjani, bil-mod il-mod bdejna nitalmu nitolbu ħwejjeġ oħra bħal sigaretti u ċikkolata. Wieħed mir-reġimenti li ġie l-Gudja kien il-Hampshires li kellhom bħala arma imwaħla mal-beritta ras ta' tigra. Kull wieħed minna kellu soldat favorit tiegħu. Tiegħi kien surġent li sħabu kienu laqmuh Queenie. Kien żagħżugħ, dak iż-żmien kont naraħ raġel, simpatiku, bjont, bin-nemex u fuq kollox kellu qalb tad-deb. Ta' kuljum kont noqgħod nistenni ħdejn il-ħanut ta' żeża u mal-4:30 ta' wara nofsinhar kien jiġi u joqgħod ikellimni u kultant iħallas li xi fliexkun lumminata. Waqt li hu kien jieħu pinta Ambit. Kien jistmani ta' wieħed kbir u mhux ta' tifel ta' 9 snin li kelli. Illum nifhem x'sabar kien jieħu bija, mhux biss għax kien jien kont daqsxejn ta' rempuċu u għalhekk dialogu sħiħ bejnietna qatt ma seta' jkun hemm, imma minħabba wkoll li l-Ingliż tiegħi kien limitat. Il-fatt li kellna l-Ingliżi fostna sewa taġi tal-ħafna raġunijiet. Waħda minn dawn kienet li aħna stajna nipprattikaw l-Ingliż. Niżgurakom li fi ftit xhur tallimna dak li normalment wieħed jitgħallem f'xi sentejn jew 3 l-iskola. L-Ingliżi wkoll ma bqgħux lura u bdew huma wkoll ilisnu xi kliem bil-Malti. Kif wieħed jista' jobsor, l-ewwel li tgħallmu kienu kliem bħal tfajla, ħelwa, inħobbok u kliem bħal dan. Barra ma nixxi ngħidu kliem ieħor li mhux tajjeb biex jinżel hawnhekk. Kien hemm xi soldat lawnu lin li kien irnexxielu jitgħallem il-Malti fi żmien tas-sew qasir. Għalkemm illum naf li t-taħlit taż-żgħar mal-kbar m'hawnx ħaġa ta' min jinkoraġġiha, jien nista' ngħid li mill-esperjenza tiegħi qiegħed nitkellem għalija personalment li qatt ma rajt għajn ħażina minn dawn is-soldati. F'dan iż-żmien li qiegħed nitkellem fuqu jiġifieri l-ewwel xhur tal-gwerra, il-ħajja kienet reġgħet kważi għan-normal. L-attakki mill-ajru la kienu ħorox u lanqas ta' sikwit. Minħabba f'hekk qatt ta' familji kienu reġgħu telqu mill-irħula u marru joqogħdu fl-ibliet. Ma nafx kif qagħdu, għax meta għal-ħabta ta' Novembru jiġifieri xi 5 xhur wara li bdiet il-gwerra kont inżilt mazzijiet il-Birgu, kien qisu belt tal-ħarsijiet. It-toroq kienu baħ, il-passi jirbumbjaw u saħansitra minn bejn ix-xquq taċ-ċangaturi tal-art kien nibet il-ħaxix. Ħaġa oħra li laqtitni dakinhar kien lat ta' nies reqdin taħt il-mina ta' Santa Lena f'Bormla. Dik il-ħabta konna għadna nemnu li sakemm ikollok xi mina jew ħnejja fuq rasek ma kellekx għalfejn tibża. Il-fatt li għal-bidu l-attakki ma kienux ħorox kien providenzjali għaliex tagħna nifs ħalli nagħmlu dak li ma konniex għamilna qabel. Kien għal din il-ħabta li beda tħaffir tax-shelters bis-serjetà. Aħna tfal konna nqattaw is-sigħat sħaħ narawhom ibaqnu pulzir kultant jagħtu xi furnella. Kienu jħaffru żewġ bokok xi 20 jarda l-bogħod minn xulxin biex inifduhom. U meta jirnexxilhom inifduhom, ma nafx kemm wara, kienet qisha ġrat xi ħaġa kbira. U kellna raġun nifirħu għax dawk il-kennijiet fil-blat kienu verament katakombi tas-seklu 20, fejn inżilna mhux biex neħilsu mill-qilla tal-pagani, iżda biex insalvaw ġildna u nħarsu minn għadu kiefer li ħalef li jqridna minn wiċċ id-dinja. Din il-qerda ma ġietx mal-ajruplani Taljani fl-ewwel xhur tal-gwerra.
Nista' ngħid li l-attakki mill-ajru tat-Taljani konna drajnihom u bilkemm konna nafu li qegħdin fi gwerra. Kulħadd kien jaf pereżempju li l-bdoti Taljani kienu jibżgħu minna meta jersqu fuq Malta, aktar milli aħna konna nibżgħu mill-bombi tagħhom. Niftakar kien hemm ġar tagħna li kellu radju u minkejja li kien ipprojbit, fuq dan ir-radju waqt l-air raid kien joqgħod jissemma d-diskors tal-bdoti Taljani li meta kienu jaraw dak l-infern kollu tila għalihom, kienu jinfexxu f'esklamazzjonijiet bħal ta' Mamma mia! Waqt li kienu jinstemaw il-isnu ismijiet ta' qaddisin bħal ta' San Gennaro li lejhom kellhom devozzjoni. Minħabba fek l-attakki tat-Taljani għalkemm ma bdejniex naħduhom biċ-ċajt. Aħna tfal tal-Gudja kellna Anja żgħira li kienet tgħid xi ħaġa hekk. Air raid warning, air raid past, Mussolini l-fartas, xeħed bomba fuq ħalluqa, qatel fenka u għattuqa. Kien nibet fost il-poplu ċertu ottimizmu. Niftakar kont smajt xi nies jgħidu li kienu qed jilagħbu l-imħatri li l-gwerra kienet waslet biex tispiċċa. Iżda għalkemm kont tifel, kont fimt li jekk kien hemm min lest jilab l-imħatri favur it-tmiem malajr tal-gwerra, kien hemm oħrajn li kienu deċiżi li l-gwerra kienet baqala biex tispiċċa. U dawn tal-aħħar, kif sirna nafu aktar tard, kellhom raġun biex ibigħu. Il-gwerra għalina kienet għada bil-kemm bdiet.